L-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista dwar governanza tajba tkompli toħroġ fil-beraħ. Emails ippubblikati fil-Malta Today żvelaw sensiela ta' korrespondenzi mill-2009 sa lejliet l-elezzjoni tal-2013 sabiex dawk tal-qalba fosthom l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, l-eks Ministri George Polucino, Jason Azzopardi, Chris Said u Giovanna De Bono jaġevolaw lill-kostitwenti tagħhom billi jtuhom xogħol fil-kumpanija WasteServe. F'dawn l-emails, uffiċjali mis-segretarjat privat ta' Lorenz Gonzi talbu lill-kap eżekuttiv tal-WasteServe Vince Magri sabiex 4 applikanti jingħataw xogħol magħha. Il-ġurnal jiżvela kif minkejja ntbagħtu numru ta' emails fosthom mingħand Ray Bezzina li kien jifforma parti mis-segretarjat tal-Ministru George Polucino, dawn l-4 applikanti baqgħu jġebdu sas-sajf tal-2009. B'każ minnhom li jitratta dwar ċertu Cedric Muscat kien hemm l-involviment dirett tad-deputata nazzjonalista Marta Sportelli li dak iż-żmien kienet direttur fil-WasteServe. F'email intbagħtitilha mill-kandidat nazzjonalista għal kunsilli lokali Joseph Gawci huwa semma li kkuntattja lis-segretarja privata ta' Lorenz Gonzi Monika Mizzi fejn qawwitlu qalbu li dan Cedric Muscat ser jingħata impik mal-WasteServe fi żmien ġimagħtejn. Dan ma kienx l-uniku każ ta' involviment dirett minn Marta Sportelli. Hekk kif f'Diċembru tal-2009 saretilha talba għall-impjeg mill-Uffiċċju tas-Segretarju Parlamentari Jason Azzopardi. F'każ separat 3 ġimgħat il-bogħod mill-elezzjoni ġenerali, l-istess Monika Mizzi bagħtet email lir-Ray Bezzina fejn fiha kien hemm ikkoppjat il-Prim Ministru Lorenz Gonzi flimkien mas-Sinjura tiegħu Kate Gonzi biex idaħħal 3 persuni oħra il-WasteServe. Il-kobba kompli titħabbel, hekk kif l-intħil fl-ingaġġar fil-WasteServe kompla jiġi ddominat mill-eks Ministri Nazzjonalisti Giovanna De Bono u George Polucino. B'dan tal-aħħar talab lil Vince Magri sabiex il-WasteServe terġa' tikkonsidra l-każ ta' individwu li kien tkeċċaw wara li nqabad jisraq. F'Ġunju tal-2010, s-Segretarjat tal-Ministeru għar-Reżorsi kien ressaq lista ta' 18 il-kandidat prospettiv għall-intervista sabiex eventwalment dawn ikollhom impjieg fl-impjant ta' Sant'Antni. Beppe Fenekadami maddejjaq xejn juża l-email personali tiegħu minflok dak tal-Parlament, fejn talab sabiex individwu jingħata xogħol klerekali fl-istess WasteServe. Manuvra simili saret minn Claudio Grech, li dak iż-żmien kien għadu jaħdem fis-segretarjat ta' Ostingat. Sa dan it-tant id-Deputat Nazzjonalista Frederick Azzopardi f'email talab li jiddaħlu 7 kostitwenti tiegħu b'sigħat imnaqsa. Fl-2011 jidher li s-sitwazzjoni fil-WasteServe titberra. Dan hekk kif email intbagħtet mill-kap eżekuttiv u li fiha kien issemma wkoll Chris Said. Huwa qal li jkun aħjar li kieku ma jibqgħux iżidu aktar ħaddiema. Dan fid-dawl li jidher li Chris Said kien bagħat xi email sabiex jiddaħħlu l-kostitwenti tiegħu. Però l-każijiet ma waqfux, hekk kif sa lejliet l-elezzjoni ta' Marzu 2013 baqgħu deħlin talbiet biex jissodisfaw il-pjaċiri personali ta' dawk li tagħhom ridu jassiguraw il-vot.